War li fl-ewwel jum tal-31 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna ġew irreġistrati 65 każ u mewt. Fl-aħħar 24 siegħa tħabbru 66 każ ġdid ta' coronavirus fil-Gżejjer Maltin. Ftit jiem biss qabel ma jibdew jiftħu l-iskejjel. U b'47 persuna jfiequ minn din il-marda, il-każi attivi telgħu b'19 għal 488 każ ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan tħabbar fil-paġna tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, fejn ingħad li mill-65 każ li tħabbru fil-jum tas-Sibt, 15-il każ kienu ta' qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv fil-jiem preċedenti, 5 f'kuntatt dirett ma' persuni li riżultaw pożittiv, 13 minn postijiet tax-xogħol, 2 każi importati u 4 każi minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 36 mill-każi mħabbra s-Sibt qed jitqiesu bħala sporadiċi, jiġifieri li ma jafux minn fejn ġew infettati. Dan kollu juri kif l-ammont ta' każi totali mis-7 ta' Marzu l-hawn telgħu għal 3487. Min-naħa l-oħra, it-total ta' persuni li fiequ tela għal 2715 filwaqt li l-ammont ta' fatalitajiet ilaħqu 38 persuna. Għalkemm ma ġewx irreġistrati mwiet fil-jum tal-Ħadd, fl-aħħar 8 ijiem ġew irreġistrati minn persuni li tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19. Bil-Gvern jipprova jiġġustifika dan billi jgħid li l-anzjani kellhom kundizzjonijiet ulterjuri. Sa dan it-tant, minħabba li l-Gvern mhux iwassal iċ-ċifri ta' immigranti li jirriżultaw pożittiv maċ-ċifri uffiċjali, għadu mhux magħruf jekk mit-38 immigrant li ddaħlu fl-Isla s-Sibt hemm xi ħadd pożittiv għal COVID-19.